Il-kap nazzjonalista Adrian Delija fetaħ attakk fuq l-investituri li qed jinvestu f'pajjiżna u jqallu l-ħobża ta' kuljum lill-eluf ta' familji Maltin u Għawċin. Meta kienet jitkellem f'Għawdex, Adrian Delija qal li l-investituri li qed jinvestu joħolqu opportunitajiet kbar ta' impjiegi f'Malta u f'Għawdex mhumiex tajbin u mhux notfa. L-investituri kollha veru, reali, tajbin, notfa ma jersqux lej pajjiżna. Dan jinkuntrasta ma' dak li fl-2018 Malta ġibdet leja kif kellha aktar minn 170 miljun euro f'investiment. Fil-fatt il-Malta Enterprise approvat 150 proġett li fuq medda ta' 3 snin mistennija joħolqu 1700 impjieg ġdid. Intant fl-attività tal-ħadd Adrian Delija reġa' tkellem fuq l-inkwiet u l-ġlied li hu mifni bih il-Partit Nazzjonalista. F'ġimgħa li fi Adrian Delija sab ma' wiċċu riżenj oħra dik ta' Marta Sportelli minn deputat nazzjonalista, Delija sejjaħ il-politika bħala ħmieġ. Lill-politika hija ħmieġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.